l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Dawn l-affarijiet jieħdu żmien, hekk wieġeb il-Partit Nazzjonalista l-aktar mistoqsijiet mill-ġurnalisti waqt li qed ikompli jaħbi l-kontijiet finanzjarji tiegħu u r-rapporti għad-donazzjonijiet. Dan waqt konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali fejn fiha din il-Kamra tal-Aħbarijiet komplet tistaqsi dwar in-nuqqas tal-Partit Nazzjonalista li jimxi mal-obbligi finanzjarji tiegħu. Staqsejna propju dwar dan lil kandidata tal-Partit Nazzjonalista l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Louise Pulis. Al kontrarju ta' dak li qal il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech, issa Pulis qed tgħid li l-PN għandu awditur. Tista' tgħid li jew le jekk bħalissa il-Partit Nazzjonalista għandux awditur biex jiffirmalu l-kontijiet finanzjarji tiegħu? Awditur għandu. Mela x'in il-problema biex jiġu pubblikati jekk għandu diġà awditur il-Partit Nazzjonalista? Dawn huma affarijiet li jieħdu il-żmien. Staqsejna wkoll minnu dan l-awditur, ma dan kollu bqajna bla risposta. U minnu l-awditur li qedtu li għandkom ta' tista' tgħidli minnu? Kap kien diġà ċar. Evidentament skomda Pulis ċonfret ukoll il-ġurnalist u qalet il-konferenza ma kienx titratta l-kontijiet finanzjarji tal-Partit Nazzjonalista. Nerġa' ngħidlek, din il-press conference m'għandax taqsam xejn mal-audits tal-partit. Din l-iskomdità deret ukoll f'wiċċ Market Nisammut li meta komplejna nistaqsu flimkien ma' Pulis ma kellu l-ebda għażla ħlief li lebbet il-barra mill-Kamra tal-Konferenzi. Jekk qed tgħidu l għandkom awditur, Onorevoli Sammut, jekk qed tgħidu l għandkom awditur, ġifieri dan l-awditur mhux qed jagħmel xogħlu biex ilu ma jippubblika l-accounts u jiffirmalkom l-accounts għal 3 snin sħaħ. Għandkom awditur li ma jagħmel xogħlu? Dr. Pulis.